Aħna llejla nixbħu ħafna lil dawn id-dixxiepli, is-seba' dixxiepli, illi marru jistadu u waqt li kienu jistadu Ġesu jidher f'nofshom u ma jarfuhx. Aħna nixbħuhom ħafna lil dawn id-dixxiepli. U kif Ġesu stiden lilhom għall-ikel, ukoll illejla stiden lilna l-ikel, aħna lek qegħdin hawn għax Ġesu stedinna l-ikla. U f'din l-ikla Ġesu jagħtina lilu nnifsu, jagħtina l-ġisem tiegħu biex nikluh, jagħtina l-kelma tiegħu biex tagħtina dawl fuq l-istorja tagħna, fuq il-ġrajiet tagħna. Żgur li kollha kemm aħna llum għamilna ħafna affarijiet. Forsi striħajna wkoll. Anki dik importanti li tistrieħ. Imma nimmaġina li għamilna ħafna affarijiet, forsi kellek biċċa xogħol żgħira, ġurnata mhux tax-xogħol, allura għamilta b'xi mod. Nimmaġina li ħafna minnkom għaddew il-ħin fit-tisjir, fil-preparazzjoni, forsi fit-tindif tad-dar. Nagħmlu ħafna affarijiet matul il-ġurnata. U għada kollha kemm aħna u l-parti kbira minna nisbħu għax-xogħol. Ħafna drabi aħna dak li nagħmlu għax tgħidulna rasna, mhux hekk? Nagħmel kif tgħidli rasi. Jew inkella nagħmluh forsi minn għalina li nagħmluh għax tgħidulna rasna. Imma nagħmluh biex inkunu bħal ħaddieħor, biex nagħmlu bħal ħaddieħor min jaf kemm pereżempju hawn familji żgħar, it-tfal tiegħi neħodhom il-futbol jew neħodhom għas-sfejn għax tal-oħra ħadithom għas-sfejn u ħadithom għall-futbol. Allura minn għalija nagħmel dak li tgħidli rasi imma nkun qed nagħmel dak illi jagħmel ħaddieħor, nisma' minn ħaddieħor. Il-Vanġelu tal-lum jurina li meta aħna nagħmlu dak li tgħidilna rasna, mhux dejjem il-ħajja tagħna tkun suċċess. U dan jgħidulna permezz tal-ġrajja ta' Pietru. Pietru qal lil dawk is-sitta li kellhom jew qallhom imxu ħammorru nistadu, marru jistadu. Kienu jiftemu bejniethom, żgur li kienu attrezzati għas-sajt, imma l-Vanġelu jgħidilna li jagħmlu lejl sħiħ jitħabtu u ma qabdu xejn. Lejl sħiħ jitħabtu u ma qabdu xejn. Imbagħad Ġesu jkellimhom, jidrilhom u jkellimhom u jgħidilhom isma' itfgħu fuq in-naħa tal-lemin tad-dgħajsa. Dawn jitfgħu, dawn jisimgħu din id-darba mhux minn rashom, din id-darba mhux kif jagħmlu s-sajjieda l-oħra, imma jisimgħu minn dak li qalilhom Ġesu u l-Vanġeli jgħidilna li qabdu 153 ħuta kbira. Huwa messaġġ qawwi għalina dan. Ħafna drabi aħna nasqu fil-vojt, naqtfu fil-vojt. Naqtfu u nduru fl-istess post. Għaliex? Għax nisimgħu minn dak li tgħidilna rasna biss u minn dak li jgħidulna l-oħrajn biss. Aħna dixxiepli ta' Ġesu, aħna nsara għax nikkommettu ruħna, għax niddeċiedu f'ħajjitna li nisimgħu wkoll minn dak li jgħidilna Ġesu barra minn dak li tgħidilna rasna u minn dak li jgħidulna l-oħrajn. U l-esperjenza stess tallimna li meta nagħmlu dak li jgħidilna Ġesu, meta nisimgħu l-kelma ta' Ġesu nabduha u nwettquha, ingawdu aħna stess, naqbdu l-153 ħuta kbira. U bir-raġun Pietru allura li l-kapijiet tal-Lut fil-bidu tal-ewwel qari li smajna jgħidilhom isma' aħna hawnhekk nisimgħu iktar minn Alla milli mill-bnedmin. Bir-raġun Pietru jgħidha dik. Ma jgħidix għax kien brainwashed minn Ġesu Kristu Pietru. Ma jgħidix dik għax kellu rasu jibsa. Le, ma jgħidax kien jaqbillu, kien jaf li fil-ħajja jekk tisma' minn Alla iktar minn Alla milli mill-bnedmin ħadgawdi jint, ħangawdu aħna. Ekku jiena nħoss li jekk rridu ngħidu kelma u niġbru fil-qosor il-ħajja ta' dan il-bniedem ta' dun Beneditt li jgħix tant snin u li ddedika ħajtu kollha jekk innotajtu iktar minn 60 sena sħaħ minn barra s-saċerdozju ma f'dedikazzjoni sħiħa f'ħidma biex imexxi xerret id-devozzjoni lejn Marija. Jiena nemmen li dan il-bniedem kien jisma' mhux biss minn dak li tgħidlu rasu, minn dak li jgħidu l-oħrajn imma wkoll minn dak li jgħidlu Alla. U għalhekk forsi l-lum sal-ġurnata tal-lum ingawdu il-frott ta' ħafna mill-ħidma tiegħu ma nafx kemm minna nafu u xek li dik il-muntanja li nitelgħu li nieħdu gost nitelewha u nitolbu l-via sagra u ngawdu n-natura. Il-parti l-kbira tagħha jifrott tal-ħidma tiegħu. Sintendi frott ukoll tal-ħidma ta' dawk li ġew warajh. Il-bniedem li jħobb lil Alla u għalhekk Ġesu lil Pietru jgħidlu inti tħobbni. U meta Pietru jgħidlu iwa nħobbok, imma kif tkun taf li bniedem iħobb lil Alla? Isimgħu r-risposta ta' Ġesu. Ira n-naċ tiegħi, ħossib in-naċ tiegħi. Ħobb in-naċ tiegħi. U din tot mhux biss għal dun Beneditt, mhux biss salina s-saċerdoti, marina kollha kemm aħna.
Il-ħajja tagħna fl-aħħar mill-aħħar tikkonsisti f'din l-esperjenza sempliċi. Il-ħajja tagħna tkun valida, tkun f'saħħitha, tkun tajba, daqskemm aħna nippruvaw inħobbu. Iwa importanti li nitolbu, importanti li mmorru l-Knisja, li nisemgħu l-Qudiesa, li nisemgħu l-kelma tal-Alla, x'dan kollu jgħinna nikbru fl-imħabba, jgħinna nikbru fit-twettieq tal-umanità tagħna, nsiru bnedmin aħjar. Imma bnedmin aħjar mhux għall-oħrajn għax aħna meta ngħidu bniedem tajjeb, bniedem għall-oħrajn ma jaqlax inkwiet. Le, il-bniedem tajjeb u tajjeb l-ewwel qabel kollox għalih innifsu jgawdi jew l-ewwel. Ingawdu aħna l-ewwel. Nikkonkludi, bħalissa kif tafu intom fid-djoċesi tagħna bdejna nirriflettu ftit fuq il-partijiet tal-Qudiesa. Illum kien imiss nitkellmu fuq il-parti tal-kelma tal-Alla li jissejr minn hawn fuq minn Lambone. Intom tafu Lambone x'tifsira għandu dan il-biċċa qisu pilastru li fuq hawn il-ktieb, illi ħafna drabi jkun magħluq isek tidħol f'kaxxa, isek tħalt f'xi ħaġa biex taqra minn fuqha, huwa s-sinjal tafu ta' xiex tal-qabar vojt, tal-qabar ta' Ġesu vojt. U minn dan il-qabar vojt, minn dan Lambone, minn dan il-post, l-ewwel il-letturi lajċi bħalna jaqraw il-kelma tal-Alla li tippreparana għall-aħbar l-iktar kbira tal-qawmin ta' Ġesu mill-mewt. L-ewwel qari, it-tieni qari, imbagħad inkantaw l-Alleluja. Wara l-ewwel qari u t-tieni qari ngħidu inroddu ħajr lill-Alla meta il-lettur jgħidilna l-kelma tal-mulej. Għalfejn ngħidu nroddu ħajr? Nirringrazzjaw lill-Alla għaliex? Għax din il-kelma lilna tispjegalna, tfissrilna, ddawwal l-esperjenzi li ngħaddu minnhom fil-ħajja. Kif tagħmel il-kelma tal-lowm? Kull darba li nisemgħuha din il-kelma iddawlilna ħajjitna. Imma mbagħad kif għadna kif għamilna nqum bil-wieqfa. Għaliex? Għax ikellimna Ġesu, sintendi fil-vuċi tas-saċerdot bniedem dajjef, imma li jirrappreżenta lil Ġesu. Ikellimna Ġesu mill-qabar vojt, Ġesu irxuxtat, Ġesu mqajjem u jagħtina l-kliem tal-ħajja. Il-kliem li lilna jgħinna ngħixu diġà tarxuxtati, ta' mqajmejn. Meta aħna nħobbu tħobbni inti iva mulejjin inħobbok. Meta aħna flimkien nippruvaw nisemgħu il-kelma tal-Alla u nwettquha, aħna bħal mamlu dawk is-seba' dixxibli tal-Vanġelu, aħna diġà nkunu qegħdin ngħixu tarxuxtati, ta' mqajmejn. Ta' nies li għaddew mill-mewt għall-ħajja. Araw iżbuħija tal-liturġija, iżbuħija ta' dak li għandna. U għalhekk qegħdin hawn aħna, mhux bi-sforz, mhux għax bil-fors, mhux għax obbligati, mhux għax inkella Ġesu se jieħu għalih, Ġesu ma jieħux għalih, imma anzi qegħdin hawn biex nieħdu xi ħaġa aħna għalina. Qegħdin hawn għax Ġesu l-ewwel tagħna l-kelma tiegħu issa minn hawn ftit ieħor se jgħidlek ħu kull dan ġismi, dan l-ikel tal-ħajja ta' dejjem.